Id-deputati nazzjonalisti għadhom fidlam dwar meta se jitlaqqa l-grupp parlamentari nazzjonalista. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista li tkellmu ma' Times of Malta minkejja li l-Parlament wasal fit-tielet ġimgħa ta' ħidma, il-Kap Nazzjonalista Adrian D'Elia għadu ma tax data ta' meta l-grupp parlamentari se jiltaqa. Lanqas l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista għadu ma tlaqqa. Il-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Mark Anthony Sammut kien qal li hemm bżonn talaqa tal-Eżekuttiv wara l-allegazzjonijiet li qiegħed jiffaċċja Adrian D'Elia. Fostom allegazzjoni ta' ħasil ta' flus ġejjin mill-prostituzzjoni f'Londra. Iżda s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Pooley għadu ma tax id-data ta' meta se ssir il-laqgħa tal-Eżekuttiv. It-Times batet mistoqsijiet lill-Partit Nazzjonalista dwar meta se ssir il-laqgħa tal-grupp parlamentari u tal-Eżekuttiv. Iżda mistoqsijiet li nbagħtu lill-Partit Nazzjonalista baqgħu mhux imwieġba. Adrian D'Elia qiegħed jibża jlaqgħa l-grupp parlamentari Nazzjonalista. Dan għax hemm matta deputati nazzjonalisti li jridu jisfiduċjaw lil Adrian D'Elia. Bil-ġurnali jirrapportaw li d-deputati nazzjonalisti Beppe Fenech Adame u Jason Azzopardi qegħdin jagħmlu laqgħat sigrieta sabiex idajru lil D'Elia minn kap nazzjonalista. Fil-waqt li d-deputati nazzjonalisti Claudette Buttigieg u Beppe Fenech Adame kienu fost id-deputati nazzjonalisti li ffirmaw dikjarazzjoni sabiex Adrian D'Elia jitlaq minn kap. Minkejja dan kollu, il-ġimgħa li għaddiet Adrian D'Elia qal li ma jkunx informat meta tkun ser issir il-laqgħa tal-grupp parlamentari. B'D'Elia jidher li qiegħed isib kull mod sabiex jaħrab lid-deputati nazzjonalisti li ħafna huma kontrih. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.